Il-filmati ta' tfittxija mill-addasa illi saret ħdejn it-tinda tal-patata fil-Marsa intilfu. Il-qorti semed dan meta komplit tisma' l-kumpilazzjoni tal-evidenza brabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Soldat illi kien preżenti waqt tfittxija mill-addasa illi saret ħdejn it-tinda fejn ġew arrestati l-allegati qattila xed kif inġibdu filmati waqt dawn it-tfittxijiet permezz ta' GoPro u qal illi meta ntalabjat il-filmati lill-qorti spjega kif l-SD cards m'għadhomx aċċessibbli. Żied jgħid illi l-kollegi tiegħu tat-taqsima tal-informatika ppruvaw jelevaw il-filmati imma dawn ma rnexxilhomx. Is-suldat qal li ra l-filmati bajnejh iżda l xi raġuni il-filmati m'għadhomx aċċessibbli. Xed ukoll spettur tal-pulizija li qal kif l-investigazzjonijiet ġew elevati laptops, mobiles, tablets, Xbox, PlayStation, USB u CCTV. Instabu wkoll diversi kaxxi ta' SIM cards. L-esperti investigaw numru sostanzjali ta' partijiet ta' sigaretti, 75 minn tieqa fil-Marsa u 31 minn fuq dajsa fost oħrajn. Il-każ qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit u l-kumpilazzjoni ta' xhieda tkompli fis-26 ta' April. Sa dan it-tant brabta mal-istess każ, il-Gazzetta Ġermaniża Die Zeit ippubblikat il-kontenut tal-SMS li wassal għad-detonazzjoni tal-bomba li tpoġġiet taħt is-sit tal-karozza ta' Daphne Caruana Galizia. L-SMS kien jaqra hekk REL1 equals on u kien dan il-messaġġ illi wassal għall-ewwel splużjoni tas-16 ta' Ottubru li għadda. L-investigazzjoni ta' din il-Gazzetta Ġermaniża hija parti mill-istejjer li qed jippubblikaw il-Konsorzju ta' Ġurnalisti Internazzjonali fis-serje ta' rappurtaġġi msejħa Forbidden Stories, fejn ġie żvelat ukoll illi l-awtoritajiet Ġermaniżi dalwaqt jgħaddu informazzjoni sewja immens dwar Egrant u l-Panama Papers lill-Qorti Maltija.